L-Avukat Ġenerali irid b'kull mod jagħlaq ħalq kulħadd. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia wara s-seduta fil-Qorti Kostituzzjonali fil-kawża kontra l-istess Avukat Ġenerali. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, għax l-Avukat Ġenerali per se nnifsu ma kienx preżenti, insista illi aħna m'għandna dritt intellaw ebda xut, ebda. Issa mhux hu biss ma jixtieq xixed. Il-kap tal-Oppożizzjoni b'din il-kawża qiegħed jitlob lill-qorti biex tordna lill-Avukat Ġenerali jagħtih kopja tar-rapport tal-inkjesta Egrant, abbażi tal-kariga kostituzzjonali tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni. Fis-seduta ta' tlieta li kienet waħda fil-maġġor parti tagħha teknika, biż-żewġ partijiet jagħmlu l-argumenti tagħhom fuq punti tekniċi tal-liġi, l-avukati ta' Adrian Delia komplew jispjegaw lill-qorti ir-raġuni għat-talba tal-kap tal-Oppożizzjoni li jittellaw jixdu 23 persuna li ġew indikati lilha. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fir-reazzjoni tiegħu kompla jinsisti li ma jagħtix ix-xhieda tiegħu l-Avukat Ġenerali u opponew ukoll ix-xhieda tal-persuni l-oħra indikati mill-avukati tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dan qed jgħid issa illi ħadd mit-22-23 persuna li ttellajna li nċitajna m'għandu jixed ħalli l-qorti ma tkun taf xejn. Inġifieri jrid li kieku int għandek kawża kontra ħadd ieħor, int ma tellax provi. Li kieku s-senjur għandu kawża kontra ħadd ieħor u ma jtellax provi. Li kull persuna li tiġi hawn tfittex il-ġustizzja anke quddiem l-ogħla qorti tal-pajjiż m'għandix ittella il-provi. Fil-kummenti tiegħu wara s-seduta, Adrian Delia qal li dak li jrid l-Avukat Ġenerali hu li kull persuna li tmur quddiem il-qrati tal-pajjiż ma tingħatax id-dritt li ttella l-provi. Hekk irid jagħmel l-Avukat Ġenerali, irid b'kull mod u b'kull kif, bl-ordni tiegħu, bid-deċiżjoni tiegħu, bl-arroganza tiegħu, bin-nuqqas ta' osservazzjoni tal-liġijiet tal-pajjiż, jagħlaq ħalq kulħadd. U kompla jispjega li din hija kawża għal ġlieda tal-espressjoni ħielsa u li m'għandniex inħallu lil dan il-gvern li ħataf l-istituzzjonijiet tal-pajjiż li jżomm lin-nies milli jitkellmu, milli jipproteġu d-drittijiet tagħhom jew milli jkollhom id-dritt li jtellaw xut. Hija tan-niket, hija tal-mistħija, hija xi ħaġa li ma tixraqx pajjiż demokratiku tal-punent. Adrian Delia qal ukoll li huwa fundamentali li l-Qorti Kostituzzjonali ikollha f'idejha kopja tal-atti tal-inkjesta Egrant sabiex tkun tista' tistabbilixxi jekk l-informazzjoni li ngħatat lill-Prim Ministru kienx relevanti fil-qadi ta' dmirijiet tiegħu wkoll bħala kap tal-Oppożizzjoni protett mill-Kostituzzjoni.